Psalm 17. Jiena ħansemmih moħbi taħt il-ġwiena ħeterni. Moħbi taħt il-ġwiena ħeterni. Talba ta' David. Isma' kawża ġusta u sit. Għati każ lajta tal-lamentazzjoni tiegħi. Għati widen għat-talba tiegħi. Li mhijiex minn xoftejn qarqin. Jalla l-ġudizzju tiegħi jiġi mill-preżenza tiegħek. Jalla għajnejk jaraw ħwejjeġ retti, jew ħwejjeġ sewwa. Inti ttestjajt il-qalbi, infistajtni bil-lejl, ipprovajtni u ma ssib xejn. Jien għamilt intenzjoni li fommi mhux se jitrasgredixxi. Inkwantu l-opri tal-bnedmin bil-kelma ta' xoftejk, żammejt lura mill-modijiet tal-vjolenti. Il-passi tiegħi żammew sod mal-modijiet tiegħek. Il-passi tiegħi ma otrux. Jien sejjaħtlek għax se tweġibni Alla. Mejjel widintek lejja, isma' diskorsi. Uri b'mod tal-għaġeb l-imħabbiet fidili tiegħek, o Salvatur ta' dawk li jsibu refuġju fuq idek il-lemenija minn dawk li jqumu kontrihom. Żomni bħal mimmi tal-għajn, aħbini fit-tell ta' ġwenħajk mill-ħżiena li ħarbtuni l-dewwa mortali tiegħi li dawruni huma qalqu qalbhom insensittiva f'ommhom jitkellmu bil-kburija issa dawruna fil-passi tagħna iffissaw għajnihom biex jixħtuna mal-art. Donnu bħal jun ħerqan biex qatta l-priża u bħal ferħ tal-jun jissajja fil-moħbiet. Mosit, ikkonfrontaħ niżdu fil-baxx, ipproteġi lil ruħi mill-ħażin bix-xapla tiegħek. Mill-bnedmin bidek osit, mill-bnedmin tad-dinja li l-porzjon tagħhom hu f'din il-ħajja u li żaqhom timlija bit-teżor tiegħek. Huma sodisfatti bluliet u jħallu l-abbondanza tagħhom lit-trabi tagħhom. Inkwantu jien qatt nara wiċċek fil-ħaq. Qatt inkun sodisfatt biex bija tiegħek meta nistembaħ. Amen. Araw tindunawx bħali illi aħna l-bnedmin in ġenerali qisna ngħixu fuq żewġ livelli. B'saqajna nafġu fit-tajn u beqlubna nħarsu l-kwikeb. Hemm din qisha l-diskrepanza illi nafu x'inhu tajjeb illi qiegħed hemm fuq imma fil-fatt qisu joġobna l-ħażen. Il-prestazzjoni tagħna l-imġiba tagħna hija waħda baxxa, però nafu li hemm ideal li qiegħed hemm floli. Fil-prattika nejru u nobodu mentri nafu illi l-kuxjenza tagħna tgħallimna illi huwa wisq superjur huwa fuq livell ieħor li aħna naħfru li xulxin, nħobbu l xulxin u ngħadru li xulxin. Aħna bnedmin limitati biż-żmien vera żmien li tek u qegħdin nikbru anke forsi minn ma nindunaw limitati biż-żmien però noħolmu dwar l-eternità. Alla tefa' fina l-ħsieb tal-eternità. Meta nafu li bħalma kellna data ta' twelid se jkollna wkoll data ta' mewtna. Issa bejħa din illi xi wħud minn dawn il-bnedmin qishom messew jew irnexxielhom jesperjenzjaw it-tjubija u l-benna ta' dak il-livell għoli illi qiegħed hemm fuq. Min huma dawn nies? Huma dawk mirbuħa bis-Salvatur tad-dinja Ġesu Kristu illi bil-fidwa tiegħu għalana minn taħt id-dominju tad-dlam u daħħalna fis-saltna tiegħu. Issa ovvjament maħniex qegħdin ngħidu li dawk illi daqu t-tjubija ta' żmien li ġej dejjem jgħixu f'dan l-ideal mingħajr falliment. Però daquh, però daħlu fih. U allura meta jitkellmu ma' ħadd ieħor u jgħidu li aħna għarafnija l-imħabba t'Alla
وقاعدين نجدولكم اللي هو بات اللي ابنه بيجي يكون السالفاتور تاع الدنيا. متى نتكلموا هيك اللي بحال كيكو احنا هسه قربنا لعلا، ما عدناش نعيشوا في دان الليفل باش وريديكولو اولينا الفوق الا علاش علو اللي عليه. اوفيامنت مي يسمعنا jew se jkun ċiniku, jew xettiku magħna, jew jgħidu min jaf, u dan ukollu ħolm fieraħ tagħkom. Ħafna nies illum jikklejmjaw li huma atej għataw qalbhom. Mhux biss illi ma jsibux il-Alla, imma jgħidu qas biss jeżisti. Dawn il-kritiċi allura iduru kontra tagħna il għaliex aħna qegħdin ngħidu li iva dak l-ideal li nafu bih Alla daħħalna fih. U l-uniku dispjaċir tagħna huwa li maħniex nġibu ruħna konsistentament skont dak l-ideal kif Pawlu jiddeskrivi is-saltna tal-Alla, saltna ta' ġustizzja, ta' sliem, ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. Qegħdin f'din is-saltna m'għadniex nafġu fit-tajn irridu issa noġbu il-dak li sejħilna bil-grazzja tiegħu. U allura f'dan is-Salm, Salm 17, jiena l-eżerċizzju li nagħmel hija li nitkisser fih is-Salm, tant mhux biss nitbaħbaħ fih, ma nogħdus fih u ngħix fih. U bnibda ngħid imma das-Salm x'inhi l-firma partikolari tiegħu? X'hemm speċjali f'das-Salm illi ma nsibuhx f'salmi oħrajn. Kull salm għandu ħanejdu hekk is-siġil tiegħu, il-marka tiegħu. U fl-aħħar intbaħt illi dan is-salm joħroġ kontrast qawwi. Kontrast qawwi bejn jien u huma. Mela jien huwa dak illi mess il-livell għoli. U allura issejja l-aspirazzjoni tiegħu li jgħix skont dak l-ideal. U huma dawk li għadhom jafġu fil-ħama ta' id-dinja. Jien u huma, jew jien u l-edewwa tiegħi, isemmihom spiss, jien u n-nies violenti, jien u l-ħżiena, hekk jiddeskrivihom. Jaċċentwa jagħmel enfasi kbira fuq dan id-distakk bejn il-fidili u l-infidili. Bejn nies li għadhom fuq l-ewwel skaluna u n-nies li talgħu għat-tieni skaluna. U allura huma n-nies illi huma magħmulin ħlejja ġodda fi Kristu Ġesu. Ovvjament, mhux dejjem iġibu ruhom infallibilment bħala ħlejja ġodda, imma huma ħlejja ġodda. Huma ħlejja ġodda, mentri l-infidili l-aktar li jistgħu jgħidu dwar infushom hija il-porzjon tagħna huwa f'din id-dinja. Il-porzjon ta' is-sem tagħna l-aktar li nistgħu nakkwistaw peress li għadna fuq l-ewwel skaluna hija din id-dinja, x'nistgħu nakkwistaw, x'nistgħu ngawdu f'din id-dinja. Dik il-mentalità tan-nies li għadhom b'saqajhom jafġu fil-ħama. Mentri dawk li qalbhom ġiet merfuqa l fuq lejn it-tron tal-Alla, dawk huma n-nies illi kif naraw f'Salm 17 huma nies mhux mifhuma, nies ikkalpestati, nies ippersegwitati. Min nies illi ma jistgħux jifhmuhom. Għax m'għandhomx din l-esperjenza ta' Alla għalihom huwa kelma għal David. Alla kien is-sit tiegħu. Alla kien dak illi urih l-imħabbiet fidili tiegħu. L-imħabbiet fidili tiegħu. David allura għandu qalbu mibdula. Għandu qalbu mibdula u allura das-salm jesprimi l-appell konfidenti tiegħu fil-mulej Alla. Il-bniedem innoċenti, David hawnhekk għandu hekk tilwima, hemm in-nies qegħdin joħduha kontrih, qegħdin iduru kontrih, jridu jagħmlu l ħsara, u David jaf li huwa innoċenti. David jaf illi m'għamel xejn illi jista' b'mod raġonevoli jissejjaħ malefattur jew li jagħmel il-ħażen. U allura dan il-bniedem innoċenti idu li Alla għal ħarsien u s-salvazzjoni finali tiegħu. Il-qaddej ta' Alla ifittex bħal dejjem l-għajnuna minn fuq, l-għajnuna minn fuq. Il-bniedem li għadu jgħix fuq l-ewwel skaluna
l-għajnuna tiegħu hija fl-armament fis-sejf, hija fit-tqasqis, hija fil-malafami li se jagħmel fil-ħsar li se jagħmel ħaddieħor biex minn għalih jirfes fuqhom u jogħol aktar minnhom. Sitwazzjoni patetika. Mentri David bħalma wkoll qal f'Salm 18, Alla jeħlisni mill-edewa tiegħi, sigurament inti terfani ola minn fuq dawk li huma kontrija. U ċertament, Alla f'xi żmien jew ieħor skont il-oġba u skont il-pjan għaref tiegħu iva jerfana ola biex aktar u aktar ingawdu il-ħajja li tinsab fit-tieni skaluna. Ma nibqgħux ikkakmati fl-ewwel skaluna. Din it-talba ta' David infatti s-salmi huwa talba ta' David u vera. Hija talba tal-ment, David qiegħed jesprimi l-soba tiegħu, qiegħed ħanidu hekk bħalli kieku igerger quddiem Alla. U qed jilmenta kontrih. Għalfejn qed jiġri li hekk. Jiena innoċenti, jiena il-ħajja tiegħi hija ħajja bażikament retta. U allura jappella il-dak li huwa sikwiti seħħu Jahwe, il-mulej, is-sit, biex jiddefendih mill-ħżiena. David bħalli kieku qed jappella lil Alla bħala l-imħallef ġust biex fil-qorti divina Alla l-imħallef jaqta sentenza favur David u kontra l-edewa tiegħu. Għaliex? Għax hekk u xieraq. David jaf illi hu jinsab fuq in-naħa Alla, qed jonorah Alla u frattant huwa maħbut minn dawn in-nies illi ma jistgħux jifmuh bażikament. Allura David jixtieq b'mod ġenerali ġustizzja f'din il-kontroversja u appuntu aħna l-koll li Alla qollina għat-tieni skaluna għandna kontroversja ma' id-dinja. Anke Ġesu qal illi id-dinja li l-ħutu għal id-dinja li lkom qed tobodkom. Imma li tobodni. Għax jiena nixhed kontra tagħha l-emel tagħha maħżiena. Meta nibdew ngħixu fuq dak il-livell fit-tieni skaluna li Ġesu qollina għal fuq. Ovvjament ħajnħoloq konflitt man-nies ta' madwarna. Man-nies li għal David kienu oppressuri, kienu nies li ħabtuh, nies li pruvaw jagħmlu l-ħajtu diffiċli. David bdawru mal-ħajt għax huwa fl-aħħar mill-aħħar bniedem, għafolja kien sultan, però xorta waħda kien bniedem tad-demm u l-laħam. David jixtieq illi ikollu ġustizzja minn Alla. Illi Alla jaqta sentenza u jagħtih raġun. David jimplora lil Alla, ħanidu hekk jappellalu biex ikun mismuf dal-perjodu kritiku. U għaldaqstant jippreżenta l-kawża tiegħu quddiem is-sit. Jaf li l-appell tiegħu ġej minn qalb it-testjata li Alla nnifsu ttestjah u sabu bl-ħtija f'din il-ħaġa. Jiġifieri, l-oppressuri tiegħu ma kellhomx raġun illi jittrattaw hekk. Mentri hu jaf fil-kuxjenza tiegħu illi jiena mxejt dritt quddiemek omolej. U allura qaqta sentenza favur tiegħi. Psalm vers 3 jgħid inti ittestjajt il-qalbi jgħidu lil Alla. Int ittestjajt il-qalbi, investajtni bil-lejl, anke f'dik is-sikta tal-lejl meta ġili mor nordu u bejn rieqed u mintix, jew forsi tqum f'nofs tal-lejl, vera, tiġina il-konsapevolezza tal-preżenza tal-Alla. Alla huwa magħna. Alla jaf minn xiex jiena għaddej. Ittestjajt il-qalbi. Tajjeb nittestjaw għal-qalbna. Nkunu nies ħanidu hekk proattivi. Alla jittestjaw għal-qalbna. Imma kemm huwa aħjar kieku aħna nfusna nittestjaw għal-qalbna. U naraw, isma' fiex jien, fejn wasalt. Għaliex dik l-eżaminazzjoni ta' nfusna kapaċi tiswilna. Rridu biex allura nittestjaw il-qalbna rridu nsaqsu mistoqsijiet bħal dawn. Qiegħed inkunu obbedjenti minn ġurnata għall-oħra. Jew l-obbedjenza tiegħi waħda irregolari u kapriċċjuża. Kif qed nobtih Alla?
regolari bħal ma jtektek l-arloġġ, jew meta jkolli bdejt. Dik ħaġa. Nittestjaw għal-qalbna meta insaqsu qiegħed inġib ruħi bħala altruist jew egoist. Jiġifieri jien qed inħares il-barra lejn ħaddieħor biex ngħinhom jew nippretendi ħaddieħor servi lili. Dik hija l-attitudni ta' qalbna. Huwa aktar iffissat fuq in-nifsi jew miftuħa għal ħaddieħor. Insaqsi wkoll qiegħed nittraskura xi dmir importanti. Ħafna drabi nqabdu illi nkun qegħdin nittraskuraw ċerta dmir u dmirijiet illi qegħdin inwarbuhom nafu li suppost nagħmluhom xorta ma nagħmluhomx. Jew forsi qegħdin nikkonċentraw fuq il-jeddijiet tagħna, id-drittijiet tagħna, jew fuq l-obbligi tagħna. Ġesu hawnhekk ħallin eżempju li iva kien bniedem illi jaf x'inhu dmiru darba qal lill-apostoli qalilhom l-ikel tiegħi u għalli nagħmel ir-rieda ta' dak li batni. U fl-aħħar kien kapaċi jgħid missier jiena temmejt ix-xogħol li inti tajtni biex nagħmel. Il-qalbna nittestjawha meta insaqsu hemm xi falliment morali, xi dnub li qed nittollera jew naħmel f'ħajti li qed nagħmlu nerġa' nagħmlu qiegħed nittollerah. Qed inħallih. Minix qiegħed noqtlu, minix qed nissielet kontrih. Dan it-tip ta' falliment ikun bħal dubbiena fil-fwieħa li jarraq kollox. Insaqsi wkoll il-prijoritajiet tiegħi huma korretti. Il-prijoritajiet huma dawk l-affarijiet li huma jiġu l-ewwel, mbagħad it-tieni u mbagħad it-tielet. Hemm min illi jfissa fuq iċ-ċuċati tal-ħajja imma mbagħad il-ħwejjeġ verament fundamentali u essenzjali ma jagħmilhomx. Il-prijoritajiet tiegħu maqlubin rashom l-isfel. L-ewwel priorità Alla, imbagħad il-bniedem. L-ewwel priorità il-fidili, nies li huma membri fis-saltna ta' Kristu bħalna, imbagħad l-infidili. L-ewwel l-interess tar-ruħ tiegħi, imbagħad tal-ġisem. Hawnhekk ħafna nies jiżbaljaw vera, sibhom biex xħajiklu u jisom huma edonisti biex jidu pjaċir mentri mbagħad ir-ruħ iwarbuha. L-ewwel marti, imbagħad ħbibi. L-ewwel ix-xogħol, imbagħad id-divertiment, mhux il-kuntrarju. Mhux nitbażwar u nisar fuq ix-xogħol biex inkun nista' niddiverti darbtejn fil-ġimgħa, jumejn fil-ġimgħa. Kollox bil-maqlub. L-ewwel il-bibja u t-talb, imbagħad ir-rilassiment. Alla jridna nirrilassaw. Ma mhux għaskapitu illa ħallu lil ruħna imġewħa mill-kelma tiegħu. Il-komportament tiegħi huwa dominat mill-gratitudnu u l-ferħ fis-Siġġi Ġesu kif inġib ruħi. Huwa ta' bniedem ferħan u grat li Alla li wassalni saw. Jew forsi aktar jiddomina fik id-gergir, id-barqim u l-protesti. Mistoqsija oħra nistgħu nsaqsu, ninsab ħerqan biex inservih minn jum għal jum lil mulej tiegħi. Li nservih minn jum għal jum. Illi nagħmel xogħol anke jekk hu ħasil tal-platti, faċendi fid-dar, dawk għamilhom f'isem Kristu għax hu li mgħallem tiegħek. Jekk ħadd tagħmilhom bi spirtu ta' tbarqim, ta' chores, appuntu jkunu chores għalik. Ma huwa servizz li inti qed tagħtih lil Ġesu qab ferħana tagħmel id-differenza kollha. Fl-aħħar mill-aħħar nsaqsi d-diskors tiegħi, x'tip ta' diskors joħroġ minn fondi. Da kollu, da mistoqsijiet kollha nistgħu niġbruhom biex bihom nkun nafu il-qalb tagħna nittestjawha u naraw fejn ninsabu realment. Sa David, vers 3 ikompli jgħid, jiena għamilt intenzjoni illi fommi mhux se jitrasgredixxi. Illi għalok fommu mhux se jgħid diskors iblaħ, jew diskors żejjed, jew diskors giddib biex jipprova jiddefendi li hu nnifsu fil-kawża tiegħu. Inkwantu l-opri tal-bnedmin bil-kelma ta' xoftejk, żammejt lura mill-modijiet tal-vjolenti. Sa David hawnhekk mhux qed jitkabbar, mhux qiegħed bħalli kieku inneffaħ li hu nnifsu. Le, David jaf illi
dan huwa l-istil ta' ħajtu. Jiena żammejt lura mill-modijiet tal-vjolenti. Minix bħalhom, mulej. Minix bħalhom. Dawk għadhom fuq l-ewwel skaluna. Inti għoġbok it-tallan fit-tieni skaluna. Wara David huwa konxu ħafna ta' dan id-distak bejniethom. U s-serf fidil talla. Huma għadhom vjolenti, għadhom ħżiena, għadhom ma jdux jafu balla. U allura, meta qed titkellem hekk, ma nistax nippretendu li David mhux qed jgħid li huwa bla dnub u ma jagħmilx dnub qatt. Insommu f'qudiemna l-kuntest. David għandu ħanidu hekk tilwima kontra dawn li jsejħulhom l-edewwa tiegħi. U jaf li hu għandu raġun. L-edewwa tiegħu qegħdin jippersegwitaw inġustament. U David qed jieħu l-każ tiegħu quddiem Alla. L-aħjar ħaġa nistgħu nagħmlu. L-aħjar ħaġa. Itfgħu l-hemm jew l-inkwiet tagħkom fuqu jgħidilna Pietru għax hu juħsibkom. Iva, bħalma kienet il-metodu korrett fi żmien David għadu sal-lum. Il-fatt illi aħna fil-waqt li rridu noġbu lil-mulej, aktar ma noġbux ħajġrilna, aktar in-nies se jduru kontrina. Ma taħsbux illi il-kontra. Pawlu infatti jgħidilna daw kollha li jixtiequ jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, x'se jiġrilhom? Se jbagħtu l-persekuzzjoni. Ħajtu stess hija eżempju ta' dan. Pawlu kien serf fidil talla kull fejn kien imur kienu jew ħaġruh, jew sawtuh, jew ħalluh għal-mejjed jixtħuh fil-ħabs, vera? Appuntu għax kien serf fidil ta' Alla. Ġesu ipoġġi qudiemna din dal-ideal. La darba issa ninsabu fuq it-tieni skaluna. Ipoġġi qudiemna l-ideal, kunu intom perfetti bħalma missierkom fis-smewitu perfett. Dawk li ttella fuq it-tieni skaluna ma jfissirx li huma perfetti, imma il-mira sinċira tagħhom issa hija waħda. Iridu isiru prattikament perfetti. Tgħid l-impossibbli, naf. Imma dik hija l-mira, dik hija l-ideal li aħna rridu nżommu qudiemna. Jista' jkun avvanzajna imma qatt ma nistgħu nkunu sodisfatti bina nfusna. L-ar żball meta ngħid ora jiena m'għadniex is-sakranazz li kont, m'għadniex il-midej li kont, m'għadniex il-giddieb jew l-immoral li kont qabel. Issa ħajt irranġata. Sirt bniedem ċivili, bniedem edukat, bniedem li ma nagħmilx fouls koroħ. U b'daqshekk biżżejjed taħseb inti. Il-fatt li ma tagħmilx il-ħażen mhux biżżejjed. Trid tibda tagħmel it-tajjeb. Fil-waqt li taħsel idejk mid-dmija, mill-ħtija, dawk l-istess idejn trid tużomha tjieba. Vera? Pawlu fil-Filippin jgħidilna l-aħwa jiena ma nikkonsidrax li nnifsi li diġà qbatt, imma ħaġa waħda nagħmel. Ninsa l-ħwejjeġ li jinsabu warajja, il-passat insieħ, tgħallem minnu u mbagħad insieħ. Ninsa l-ħwejjeġ li jinsabu warajja u niġġebbet għall-ħwejjeġ qudiemi, nisforza lejn l-objettiv għal premju tas-sejħa ten fuq tal-Alla fi Kristu Ġesu. Pawlu kellu objettiv, kellu skop f'ħajtu. X'kien dak l-iskop? Skop li forsi aħna jekk ikollna ngħidu x'inhu l-iskop ta' ħajtek? Ngħidu xi ħaġa differenti. Pawlu taf x'kien l-iskop tiegħu? Illi jirċievi l-premju mingħand Alla. Dan din hija verità tant minsija fil-Knisja Evanġeliċi llum il-ġurnata. Alla wedna premji. Dawk il ħallew l-ommhom missierhom, il-ħuthom, il-mara u t-tfal li tagħhom minħabba fija u l-Evanġelju jirċievu 100 darba iżjed f'din id-dinja bil-persekuzzjonijiet. U fi żmien li ġej il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna kultant hija qiegħda qudiemna bħala premju. Hija huwa premju ta' grazzja. Premju ta' grazzja. Pawlu kellu dan l-objettiv. Nisforza notaw l-enerġija li kien qiegħed iħaddem biex jilħaq
l-iskop ta' ħajtu, il-premju ta' sejħa ta' fuq talla fi Kristu Ġesu. ċasra li naraw illum hekk imsejħa Kristjani li għamlu deċiżjoni u daqshekk. Daqshekk, la għandhom ħajra biex iservuh il-mulej, la jitolbu kuljum, l-iskrittura għalihom jaktib magħluq. Ħasra tassew. Ħasra tassew. Ġakbu jgħidilna ħalli kollha l-perseveranza, jiġifieri li jiena ħanibda l-ġirja u nkompli f'din il-ġirja mingħajr ma nejjew. Bħalissa qed jintlab il-lob tal-pajjiżi żgħar u Malta qiegħda fuq quddiem-nett. Għandna nies kapaċi. Ma dan nies kapaċi biex laħqu u ħadu l-medalja tad-deheb. Min jaf kemm sigħat qattaw ta' dixxiplina, ta' trenjar, ta' ħriġ vera, illi ċaħdu mill-ċikkolata, ċaħdu mill-irqat, ċaħdu mill-pjaċiri, mid-divertiment, il għaliex kellhom skop. Iridu jirbħu medalja tad-deheb u nexxielhom. U nexxielhom. Pawlu jgħid li aħna Alla wedna kuruna, mhux kuruna ta' rand li jitbil, imma kuruna inkorruttibbli. Kuruna li ma titbil qatt, kuruna tibqa' l-eternità. Pawlu kellu daklan, David ukoll kellu daklan, u tajjeb allura li aħna mantnu kuxjenza clear. Kuxjenza li bija nistgħu nservu lil Alla mingħajr intimidazzjoni, nafu li hemm l-għadu li qed jattakka, li jrid jibblana, ma jaħmilniex, frattant inkomplu. U allura nistennew li nkunu kritikati u opposti minn nies ta' madwarna, dawn b'kapriċċ jew bir-raġun jippuntaw subajhom lejna u frattant Alla jaf fiex ninsab. Alla jaf fiex ninsab. David f'salm ieħor jgħidlu inti taf id-dħul u l-ħruġ tiegħi, taf ħsibijiet mill-bogħod. Fejn nista' mmur l-bogħod mill-preżenza tiegħek. U appuntu is-serf tal-Alla ma jrid imur imkien jekk mhux fil-kumpanija ta' Alla l-imbierek. David għaddej minn dan il-provi frattant kellu t-tama tiegħu f'Alla l-imbierek. Għalhekk jgħidlu aħbini taħt id-del ta' Ġwenħajk. Xi xbija sabiħa. Taħt id-del ta' Ġwenħajk, lajkla forsi, jew xi għasfur li jdellel l-friħ tiegħu fil-bejta mis-sirġa tax-xemx. Jew forsi ma mhux is-serb jitla' ma s-siġra u jisraqilha l-friħ tagħha. Aħna fina nfusna bla saħħa, helpless. Imma appuntu għalhekk aħbini fid-del ta' Ġwenħajk mill-ħżiena li ħarbtuni. U l-għadu tagħna mhumiex sempliċement in-nies, ix-xitan, id-demonji, bis-sottilità, bil-brikkunaġġ, bl-ingan tagħhom jafu kif jixkanawna mal-art, irridu nżommu sħiħ kontra tagħhom. David allura ikompli jgħid il-passi tiegħi żammew sod mal-modijiet tiegħek, il-passi tiegħi motrux, ma tfixkilx u waqgħid ġifieri. Jiena sejjaħtlek għas-se tweġibni u Alla, mejjel widintek lejja, isma' diskorsi. David sejjaħlu l-Alla għax għandu l-konfidenza illi Alla u Alla ħaj. Alla li se jwieġbu. Alla li għandu għal qalbu l-interessi ta' David. David illi ismu x'ifisser David bl-Ebrajk. L-isem David. Pawlu jfisser ċkejken. David jfisser maħbub. Maħbub. U għal-maħbub tal-Alla. U allura meta qiegħed jgħidlu mejjel widintek lejja, isma' diskorsi. David huwa konfidenti illi xi darba oħra Alla se jurih iva il-preżenza protettiva tiegħu. Kompli jgħidlu uri b'mod tal-ħaġeb l-imħabbiet fidili tiegħek. Normalment il-ħesed l-imħabba fidila il-Bibja tant tiċċelebra hija mħabba tal-patt. Alla wedilna dik l-imħabba. Wedilna fuq il-merti ta' Kristu. Hija tagħna. Imma hawnhekk b'mod kurjuż hawnhekk u ximħaw ftit oħra. Fil-plural, imħabbiet fidili tiegħek. Għax l-imħabba tal-Alla hija bħal mewġ tal-baħar illi jasal sax-xatt tal-baħar u mewġa wara mewġa wara mewġa b'nazzi jew mal-temp
jibqaw ġejjin. Ġwanni għajt il-liġi natat Mose imma il-grazza u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ġifejna grazzja kontra grazzja. Bir-raġun David għaw kejlu. Uri b'mod tal-ħaġa, urini b'mod meravigliuż, b'mod fid-der. Naf li tħobbni, naf li t-proteġini, imma raxa tiġrili, issa urini fid-der. L-imħabbiet fidili tijak, o salvatur ta' dawk li jisibu refugju fuq idek il-lemenija minn dawk li umu kontrijom. Din hija l-marka distintiva tan-nies Alla, il-refugju l-ken tagħhom isibuh falla l-imbierak. Alla l-imbierak l-omnipotenti, dak li jammar għaddel tal-omnipotenti ikun qed jammar ta' bilħaq fis-sigurtà. David fatti jippawza wkoll u jiddeskrivi il-krudilità u l-oxxanità ta' dan in-nies illi daru kontrih. Vers 10 jgħid huma qalqu qalbhom insensittiva. Bl-Ebrajk jekk ikollok taqra huma għandhom qalbhom bix-xaħam. Għandhom qalbhom bix-xaħam. Ix-xaħam iddaħħallu splengun ma jħossx, il-laħam ħaj jħoss. Għalhekk huma qalqu qalbhom ġifieri ma jridux jafu. Jafu li qegħdin fit-triq tad-dnewwa, jafu li m'għandhomx u jkomplu jippersistu f'dal ħażen. Qalqu qalbhom insensittiva f'ommhom jitkellmu bil-gburija. Ġesu meta deskriva d-disċipli tiegħu. L-ewwel sentenza l-bihom iddeskrivjhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom jassaltna smewiet. L-uliet Alla jinarfu għax huma foqra fl-ispirtu. Jafu li fihom minnhom infushom m'hemm xejn tajjeb. Imma dawn li għadhom fuq l-ewwel skaluna dawn jitkellmu bil-gburija. Hija il-badge tagħhom illi huma arroganti, nefħu li nfushom, issa dawruna fil-passi tagħna, allora David issa qed jgħid mhux biss jien, imma jien u nies fidili oħra bħali. Dawruna fil-passi tagħna, jiffissaw għajnihom biex jixtuna mal-art. Għaliex in-nies iġibu ruhom hekk ma' nies oħra fl-aħħar mill-aħħar. Għax hemm battalja inviżibbli għaddejja. Ġesu jgħid jien se nibni l-knisja tiegħi u l-bibien ta' Ħades, jiġifieri l-forzi tad-demonji kollha mhumiex se jelbuha. Dawk in-nies li għadhom fuq jgħixu fuq livell baxx huma nies imkesksa mix-xitan. Huma mkesksa mix-xitan. Donnu bħal il-jun ħerqan biex iqatta l-priża bħal ferħ tal-jun jissajja fil-moħbiet ifittxu l-opportunitajiet għal meta ikun jistaw jagħmlu l-ħsara. Allura David issa jerġa' iduli Alla, qumu Alla, qumu sit, bħalli kieku Alla huwa rieqed jew twarrab jew mhux jagħti każ. X'talb da vera, kultant ngħid. Kemm nitolbu b'rispett kollu lejkom għax qed nixli l-nifsi wkoll hawnhekk, kemm nitolbu mans aħna, nitolbu mans wisq. Nitolbu pulit wisq. David, qumu Alla, ikkonfrontaħ, niżlu fil-baxx. Appelli diretti. David jaf li jinsab daru mal-ħajt ma jista' jagħmel xejn jekk ma jkunx l-intervent divin minn fuq. Ipproteġi li ruħi mill-ħażin bix-xapla tiegħek mill-bnedmin bida kosit. Il-fatt li qed jgħidlu isma' oħroġ ix-xapla tiegħek mill-land u tajjarhom. Tajjarhom. Huwa talb Kristjan da? Iva, il-għaliex ir-renju ta' Kristu ma jistax ikun stabilit qabel ma jinqered il-ħażen. Għalhekk Ġesu fil-ġudizzju lin-nies li baqgħu fuq l-ewwel skaluna b'saqgħu fil-ħama u t-tieba tagħhom kienet biss ħolma.
ħolma. Mhux hekk jagħmlu n-nies tad-dinja, jitkellmu fuq il-paċi, jitkellmu fuq l-armonija, l-inklusività, kollu, imma frattant fl-istess ħin qed jarmaw għall-gwerra. Il-Ġesu dawn nies finalment jgħidilhom tbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen. Morru ja miskutin fin-nar ta' dejjem ippreparat għall-anġel għax-xitan u l-anġel ħżiena tiegħu. Iva. Il-ġudizzju talla meta jasal huwa ġudizzju rett u ġudizzju illi ta' bilħaq jonora il-qdusija talla. David jikkonkludi billi jgħid mela il-dawn nies ipproteġini minnhom għax huma nies ta' id-dinja jgħid. Vers 14. Mill-bnedmin tad-dinja li l-porzjon tagħhom hu f'dil ħajja. U dik hija l-ħasra. Ħafna nies għandhom il-bwiet tagħhom ħoxnin, għandhom il-vilel u għandhom il-real estate tagħhom u għandhom fuq li għandhom, imma il-porzjon is-sem tagħhom huwa biss f'din id-dinja. Meta jafu fihom fushom għax din hija realtà f'kull bniedem, jafu li hemm l-eternità. U ngħidha b'awtorità din għax il-Bibja stess tgħid Alla poġġa fil-bniedem il-ħsieb tal-eternità. Jaf li l-qabar mhuwiex it-tmiem. Ma dawn in-nies mitlufin, il-porzjon tagħhom hu f'din id-dinja u li inti mulej żaqhom timlilhom bit-teżor tiegħek. Appuntu. U għal-każ illi ħafna nies għalkemm huma reverenti u midajja u jiftaħru huma qatej u ma jemnux balla u ma jdux jafu bih, Alla jimlilhom żaqhom bit-teżor tiegħu. Jagħtihom iva. Jagħtihom rikkezzi, jagħtihom is-saħħa, jagħtihom l-ulied. Jagħtihom. Ma f'din id-dinja biss. Il-Kristjan bħal David jaf illi din il-ħajja hija biss għadba, infatti Alla diġà tellana għadba, mill-ewwel skaluna tellana għat-tieni skaluna. Imma tiġi dak iż-żmien imbierek meta iva. L-esperjenza tagħna talla tkun sħiħa, bla makja u bla difett. Huma sodisfatti bl-ulied u jħallu l-abbondanza tagħhom li trabi tagħhom. Għal darba x'ħasra, vera? Illi dawn qegħdin jaħdmu biex imbagħad bil-sara kollha u bit-batija kollha tagħhom li huma ġemmaw il-flus u ma jafux l-aktar jistgħu jagħmlu huwa li jħallu l-ġins tagħhom fuq liedhom u l-ġid tagħhom il-uliedhom. Hija ħajja sodisfaċenti din? Assolutament le. Inkwantu jien jgħid David għad nara wiċċek fil-ħaq. Għad inkun sodisfatt biex bija tiegħek meta nistembaħ. L-aħħar vers jagħti kulur il-bqija tas-salm kollu. Jien għad nara wiċċek fil-ħaq. David qed jgħix bit-tama. It-tama illi kif jgħid Spurgeon, ir-riħa tal-forn tinsab tul tas-salm kollu. David għaddej mill-forn vera. Iżda hemm evidenza f'dan l-aħħar vers 15, illi l-awtur tiegħu se joħroġ bla ħsara mill-fjamma. Bħalma ġralhom it-tliet teħbieb ta' Daniel vera meta Nebukadnezzar xaħethom fil-forn għax ma durawx l-istatwa tad-deb. Ma ġralhom xejn, qas il-ħwejjeġ tagħhom ma ħarqu u qaxxarhom u xejn. Imma kien hemm ieħor magħhom. Nebukadnezzar qal jiena tlieta xħiet fil-forn kif qed nara erba'. Żgurx il-mulej huwa magħna. Il-mulej huwa magħna. Inkwantu jiena qed nara wiċċek fil-ħaq bħalissa l-Alla ma narawx. U dik hija l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla il-missilista kollox li ħalaq is-sema u l-ard dak kollu jidher u dak ma jidhirx. U Alla etern li ħalaq id-dinja xhieda tiegħu innifsu. Id-dinja hija xhieda tiegħu. U David qed jgħix bit-tama. Jiena qed nara wiċċek fil-ħaq. Għad inkun sodisfatt biex bija tiegħek meta nistembaħ. David jaf li qed jasal dak il-jum illi iva ikun introdott fil-preżenza komfortabbli talla, illi dan il-saram u l-inkwiet u l-persekuzzjoni jittewdu bħalissa ħajkunu xi ħaġa tal-passat.
David bħalna kien jemmen illi fil-qawmin tal-ġusti. Li Alla għad qajjem il-ġusti għal ħajja eterna. Il-qawmin tal-ġusti fl-aħħar jum biex jiexu fil-preżenza ħinja tal-Alla għall-eternità. Kien jaf David illi hemm tranzizzjoni minn dil-ħajja għall jmiss. Ġesu sikwit kien jitkellem iż-żmien tissa u żmien li ġej. Id-dinja preżenti, id-dinja li għad trid tkun. Pietru jgħid jissellef minn il-klim ta' Iżajja jgħid smewi ġodda u għar ġdida li fihom tammar il-ġustizzja. Wow! Mhix ħolma. Hija l-wegħda tal-Alla illi ta' bilħaq se jagħmilha realtà fi żmienu. Għalhekk l-istess Spurgeon jgħid id-dwejjaq tagħna bħalna nfusna huma mortali. Għaddej mid-dieqa il-fatt li inti Kristjan u allura ħajtek hija diffiċli. L-istess qrabatek forsi mhumiex jifhmuk. Dik id-dieqa għad tmut, għad tispiċċa. M'hemm ebda għali immortali għal irwieħ immortali. Jiġi l-għawġ iżda mbierek ikun Alla imur ukoll. Bħalla safar tal-ajru itiru fuq rjusna iżda ma jistgħux jibnu l-bejta tagħhom fir-rwieħna. Illum insofru għada nitennew. Dak huwa l-ħsieb tas-Salm. Maqbud preċiżament minn dal-predikatur C.H. Spurgeon. Bħalissa hemm jien u huma, jien waħdi u huma l-kontra kontrija. Il-fatt li tellajt fuq livell ola issa aktar u aktar huma bħal iljun illi jridu jqattawni biċċiet. Il-kwistjoni kollha allura David il-rimedju tiegħu kien aħbini taħt id-dell ta' ġwenħajk, żommni bħal mimmi tal-għajn. David kien jaf li hu maħbub minn Alla, u għak qed jappellalu meta il-mimmi tal-għajn inasab li żed ħaġa prezzjuża li għandna fil-ġisem kollu vera. Jekk tar pereżempju xi żrara jew xi ħaġa ġejja għalejk, tagħmel hekk inti biex tagħti għajnek, ħadd weġġa' jdek ma jimpurtax tfiq. Imma l-mimmi tal-għajn. David kien jaf li huwa maħbub speċjalment minn Alla. Żommni bħal mimmi tal-għajn bħalma sejjaħtli minn sempliċi raj tal-merħla ta' missieri Ġessi, poġġejt fuq it-tron żommni bħal mimmi tal-għajn. Jiena nkun sodisfat biex bija tiegħek meta nistembaħ. David qed taħares il-qudiem qed jantiċipa li l-folja tinqaleb. Il-folja tinqaleb. Niftakru li l-ħajja eterna tibda minn issa, minn dil-ħajja. Jekk ma tibdix minn dil-ħajja għalik, ma tibda qatt. Tibda minn issa. Ġesu jgħid min jisma' kelmti u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadda minn mewt għal ħajja. U ċoħe, ikun għadda mill-ewwel livell, għajdu l-intom, għattini livell. Għattini livell. Il-tjieba u l-ġustizzja u l-ħniena ma jkunux biss kliem sabiħ, ma jsir realtà għalina. Realtà. U dana jsir permezz tal-għada tagħna fi Kristu Ġesu, għalhekk il-fidi fih, il-fiduċja tagħna fih hija indispensabbli. Ma tistax tola għattini livell mingħajr ma temmen, mingħajr ma tinħeba fil-kustat ta' Sidna Ġesu Kristu. B'mewtu u bl-irxox tiegħu jirbek għalik innifsu. Il-Bibja tistaqsi mistoqsija importanti. Kif nistgħu neħilsu jekk nittraskuraw salvazzjoni hekk kbira? Titraskurajiex is-salvazzjoni. Aħtafa illum qabel għada. Illum qabel għada. Hemmhekk imbagħad tkun ta' bilħaq mistur, protett minn Alla, protett bil-qawwa tiegħu permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li għad tidher fl-aħħar waqt. Halleluja. Amen.